Il-Pulizija għaddejjin b'investigazzjonijiet fuq bosta eluf ta' euro fi flus kontanti u oġġetti ta' valur li nsterqu f'serje ta' aktar minn 20 serqa f'residenzi f'Għawdex matul dawn l-aħħar ġimgħat. Il-Pulizija jemmnu li s-serq li normalment jitwettaq meta l-vittmi ma jkunux fi djarhom qed isir minn żewġ gruppi li jaqsmu minn Malta u mbagħad jaqsmu lura wara li jkunu wettqu ir-reati. Huwa maħsub ukoll li l-livell ta' esperjenza tal-ħallelin huwa għoli peress li ftit iħallu warahom traċċi tar-reati tagħhom. Skont it-Times, l-ewwel rapporti waslu għal ħabta ta' Novembru fejn il-ħallelin kellhom fil-mira residenzi f'żewġ lokalitajiet, Għajn Silem u x-Xewkija. Fost il-postijiet misruqa kien hemm ukoll residenza fis-Sannat u stabbiliment kummerċjali fir-Rabat. F'Diċembru ġew irrappurtati numru ta' serqiet anke miż-Żebbuġ u Marsalforn, tant li f'lejl wieħed biss kien hemm 3 serqiet minn residenzi fi 3 toroq differenti fix-Xewkija. It-Times qed tirrapporta li mill-bidu tas-sena l-hawn daħlu aktar ilmenti minn persuni li ġew misruqa, fosthom 2 f'Għajn Silem matul il-ġimgħa li għaddiet kif ukoll attentat ta' serqa minn bini ta' kumpanija fin-Nadur. Il-Pulizija jemmnu li l-gruppi għandhom informaturi hekk kif irkupraw filmati li juru monitoraġġ mill-qrib tal-movimenti tar-residenti sabiex jiġi mfassal pjan biex ikunu jistgħu wettqu s-serq fil-ħin opportun. Il-metodu li jintuża biex jidħlu li jiġi sfurzat il-bib ta' barra u tieqa huwa simili fil-biċċa l-kbira tal-każi. Il-firxa ta' serq qed jinkwieta lil dawn il-komunitajiet bil-ġirien iżidu l-isforzi tagħhom biex jirrappurtaw kull ħaġa suspettuża li jistgħu jaraw, filwaqt li l-Pulizija għaddejjin bl-investigazzjonijiet. Sorsi tal-Pulizija qalu li f'ħafna mill-każijiet infetħu inkjesti maġisterjali skont l-ammont ta' flus kontanti u oġġetti ta' valur misruqa. Il-Gazzetta l-Mument kienet ukoll xhur ilu tefgħet dawl fuq dawn ir-realtajiet fejn il-kriminalità f'Għawdex qed tkompli tiżdied.